Sabiex jimpurtaw il-ħażna neċessarja ta' qamħ u ġwies f'pajjiżna, il-Gvern se jkun qiegħed joffri lill-importaturi ta' dawn il-prodotti li jaħsnu il-prodotti tagħhom fil-Kordin Grain Terminal. Din l-għajnuna se twassal biex fix-xhur li ġejjin Malta ikollha stabilità tal-provista u tal-prezzijiet għal dan it-tip ta' prodotti. Din id-deċiżjoni ttieħdet fid-dawl tal-impatt negattiv fuq is-sigurtà tal-ikel kawża tal-konflitt bejn Russja u l-Ukrajna li ilu għaddej mill-24 ta' Frar u tmur 8 fit mal-iskema ta' sussidju temporanju tal-istabilazzjoni tal-prezzijiet. Dawn iż-żewġ pajjiżi huma fost l-aktar żoni importanti fid-dinja għal provvista ta' qmugħ u ta' prodotti agrikoli. Mark Vella Bonnici, li huwa chairman tal-Malta Grain Terminal, spjega l-irwol li għandu dan il-maħżen biex ikollna garanzija ta' dawn il-prodotti essenzjali. Grain Terminal flimkien mal-Gvern ċentrali qiegħed joffri spazju lill-importaturi bħalma aħna qed naraw warajna propju bħalissa biex il-ħażna tal-qamħ tista' tiġi storjata ġewwa il-Grain Terminal ġewwa Kordin biex aħna nżommu l-qamħ stabbli biex ikun jista' jintuża fix-xhur li ġejjin. Is-Sur Vella Bonnici spjega li huwa importanti ħafna li l-Gvern Malti ikompli ikun ta' spalla biex itaffi mill-pis tal-bdiewa u r-raħħala kemm minħabba il-pandemija kif ukoll minħabba il-konflitt fl-Ukrajna. Daw iż-żminijiet hija importanti ħafna li jkun hemm għajnuna min-naħa tal-Gvern biex l-importaturi tal-ġwies u tal-qamħ ikunu jistgħu jixtru biex jimpurtaw lejn Malta bi prezzijiet raġonevoli. Dan ovvjament ikollu impatt fuq il-klient finali, fuq il-ħobża, fuq il-ħalib li aħna mdorrin niklu kuljum u grazzi għal din l-għajnuna li l-Gvern qiegħed jagħti lill-importaturi, aħna l-Gvern qiegħed jassisti lill-familji biex jkompli jikkontrolla l-għoli tal-ħajja li qegħdin naraw madwar id-dinja kollha.